Grace Borgett iżomm li daw kolla li diġa iffirmaw kontrat ma' l-kantanta Teja Gerrit, jo jiffirmaw kontrat maħħa responsabli għad-danni li l-kumpanija ta' diski taħħat tista' sofri minnħabba il-ksur ta' dan il-kontrat. Grace Borg il-ħamis f'nofsenar indirizzat konferenza tal-ħbarijiet fl-istabliment ta' diski taħħaf ta', ta snema. Borg saħet li għazdet itħalli ftit ta' zminjaddi wara l-Festival tal-Kanzunetta Maltija l-Europa biex ħatma ma li trid it-tellef mis-suċċess ta' tiegħha e kif il-karriera tagħha qed tiżviluppa. Trid biss li teja tagħmel suċċess foslow. Jina l-interess hija li t tmur Oslo u tmur tajjeb u tagħmel unur lil Malta u jekk jista' jkun inġibu l-aħjar riżultat li għadġibna. Ovvjament, aħna għandna nkunu involuti u li wieħed jiġi tiġi injorat meta jiena am ġibtek u tajtek dak is-suċċess t daqsxejn mhux ħażin. Grace Borg Fisser kif teja Garrett fl ewwel ta' Novembru 2009 iffirmat kontrat esklusiv mal kumpanija ta' diski tagħha li ma kontrat huwa validu għal sena. Dan il-kontrat jispeċifika li Borg hija ir-rappreżentanta ewlenija tal-kantanta u għalhekk trid tkun notifikata b'kwalunkwe kontratti oħra li tiffirma. Qalet li ilha taħdem ma' tejha mis-sajf li għadda Orġinarjament teja kellat tkanta kanzunetta miktuba minn kompozitor ġermaniż, iżda teja rridet kanta My Dream ta' Sanja Kulina u Jason Kassar. Arkema ma kienieċ kontenta bis situazzjoni Grace Borg bħala il-manager ta' teja ċediet bil-kondizjoni li jisiru xie tibdiriet li tifavorixi it tonalità tal-kantanta. Dan sar iżda mal il kanzunetta ta' teja għaddiet għal-finali, Grace Borg għaret li teja u l-ġenituri taħħa għat mamlu kuntat maħħa. Anzi, irċevit itra minnant missir teja fejn talab li jishtie iħassar il-kontrat. Grace Borge li dinja inaċċettabli għax laġi jiffirmat kontrat dan għandu jiġi onorat. Għalek Grace Borge sal ta' novembru ta' din sena tibqa il-reprezentanta ewlenija tal-kantanta. Grace Borge sosniet li għak is situazzjoni ma tiġiċ rizolta setkun tkun kostretta li tinforma l-European Broadcasting Union li torganizza l-Eurovision Song Contest b'dan il-ksur tal-kontrat. fil jiem li għaddew Grace Borge i-prezentat protest ġudizzjaru kontra il-PBS.